Il-Kummissjoni Elettorali tul il-proċess kollu li se jwassal għal Kunsill Ġenerali Straordinarju tal-Partit Nazzjonalista s-sibt li ġej imsejjaħ mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrien Delija għamlet xogħol mill-aktar metikolus u rigorus. Dan biex taċċerta l-korrettezza f'kull stadju tiegħu li jinkludi l-vot li se jittieħed għal mistoqsija li se jkunu qed iwieġbu għalija l-Kunsilliera tal-Partit nhar l-Erbgħa għal min se jkun qiegħed jieħu sehem fl-early voting u għas-sibt li ġej meta jitlaqqa l-Kunsill Ġenerali tal-Partit. Dan iddikjaraħ Francis Zamid-Dimek, iċ-Chairman tal-Kummissjoni Elettorali li qed tmexxi l-elezzjoni tas-sibt li ġej bħala parti mill-Kunsill Ġenerali Straordinarju imsejjaħ mill-kap tal-Partit Adrien Delija. F'intervista ma' Il-Mument, Francis Zamid-Dimek tkellem ukoll dwar l-importanza li minn dan il-mument diffiċli il-Partit Nazzjonalista jaraf jingħaqad biex hekk jissokta l-ħidma tiegħu għat-tisħiħ tal-valuri tad-demokrazija fil-pajjiż. U qal li f'dawn il-mumenti diffiċli għall-Partit Nazzjonalista irid ikollna l-għaqal u l-maturità biex mhux biss niddeċidu flimkien fl-aħjar interess tal-Partit Nazzjonalista imma biex fuq kollox narfu kif għalin għandu jeżisti avversarju politiku wieħed biss li hu il-Partit Laburista. U saħaq li hu imperattiv f'dawn il-momenti tal-istorja li għalina t-tisħiħ tal-Partit Nazzjonalista jkun marbut mal-ħelsien tal-futur ta' pajjiżna u b'mod partikolari mal-ħarsien tad-demokrazija f'Malta.